Mill-2017 l-hawn ġew implementati 67 proġett madwar Malta u Għawdex permezz ta' 18 miljun euro ġejjin mill-istrument ta' appoġġ tekniku. Il-programm imwaqqaf għall-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea biex ifasslu u jimplementaw riformi ġodda. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbar li għal sena oħra Malta se tkun qed tiftaħ l-applikazzjonijiet fil-15 ta' Settembru biex imbagħad il-Kummissjoni Ewropea tażel aktar proġetti li jolqtu firxa ta' setturi differenti. Lan ta' dan l-istrument u li l-amministrazzjoni pubblika twettaq proġetti biex fl-aħħar mill-aħħar tkun ta' servizz għall pubbliku. Waqt din il-konferenza ġew ippreżentati wkoll il-karatteristiċi ewlenin tal-istrument u spjegat il-prioritajiet tiegħu għas-snin li ġejjin. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet spjega li Malta fost is-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea trid tikkompeti biex ikollha servizz pubbliku effiċjenti. Huwa tenna kif m'għandux dubju li kif dan l-istrument li kien ta' suċċess fl-aħħar snin jerġa' jkun ta' suċċess ukoll din is-sena. TSA huwa importanti għax meta aħna naraw proġetti jsiru b'fondi tal-Unjoni Ewropea, dawk irdu jsiru b'ċertu knowledge, b'ċertu għarfien. U dak l-għarfien jiġi billi jkun hemm ħafna training għaddej, billi jkun hemm ħafna speċjalizzazzjoni għaddej, jew l-fondi għal dak it-tip ta' xogħol mhumiex garantiti. Nardu nikkompetu ma' pajjiżi oħra l-entitajiet tagħna, l-entitajiet pubbliċi tagħna biex hemm dan il-fond li jismu technical support illi permezz tiegħu nkunu nistgħu nieħdu fondi biex imbagħad nieħdu t-taħriġ neċessarju biex dawk il-proġetti wettqu. Jonathan Vassallo, segretarju permanenti għal Fondi Ewropej, tkellem ma' One News u qal kif mill-2017 ġew implementati diversi proġetti, fosthom dawk marbutin mal-ġustizzja, l-aspetti diġitali u dawk ambjentali. Dal-instrument ilu jiġi implementat mill-2017, allura numru ta' proposti li ġew mafqa, inkluż numru ta' studji li ħares lejn l-amministrazzjoni u naraw kif nistgħu nimpruvjaw fl-erja tal-ġustizzja, l-aspetti diġitali, kif ukoll l-ambjent.